Dawk kollha li dalgħodu kienu qed isuqu lejn id-direzzjoni ta' Paċeville u l-Inħawi setgħu iżanżnu l-pont il-ġdid tan-naħa ta' San Ġwan. Dan hekk kif din il-parti tal-proġett tal-Kappara nfetħet ukoll għat-traffiku 15-il ġurnata qabel kien skedat. Għalhekk issa dawk li jkunu ġejjin lejn il-belt jistgħu jużaw il-pont li ieħor li nfetaħ fil-bidu ta' Lulju li għadda, filwaqt li dawk li jkunu sejrin lejn il-gżira jistgħu jużaw it-triq ta' taħt il-pontijiet. Tul il-perjodu ta' ħidma fuq il-pontijiet, ix-xogħol ukoll ma kienx qed joħloq konġestjoni tat traffiku, hekk kif qabel beda x-xogħol kien hemm sena ta' ppjanar fuq rotot alternattivi. Saru wkoll testijiet fuq il-materjal użat biex bekk il-proġett jitwettaq bl-aħjar mod possibbli. Filwaqt li diġà m'hemmx sinjali ta' traffiku f'dawn it-toroq, il-proġett tal-Kappara għadu mhux lest kompletament, hekk kif il-ħaddiema qegħdin jiffurmaw ir-roundabout il-ġdida fuq in-naħa ta' San Ġwan, jibnu l-ħitan tal-ġnub u jwessaw it-triq. F'istqarrija ċ-Chairman tat-Transport Malta, James Piscopo, saħaq li dan kien iż-żmien ideali biex jinfetaħ dan il-pont, hekk kif mistennijin fil-bidu ta' sena akkademika ġdida meta t-traffiku jkun fl-eqqel tiegħu. Il-proġett mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena.